tal-jiem biss qabel l-Għid il-Kbir, kru ta' One News telaq mill-Mosta biex jara kemm se jdum biex jasal sal-qalba tal-Gżira Awġija. Dan l-eżerċizzju sar biex wieħed ikun jaf kemm irid jaħseb kmieni u x'se jsib fit-triqtu lejn Għawdex. Biex naslu saċ-Ċirkewwa nieħdu madwar 50 minuta. Id-distanza kienet kemm xejn itwal minħabba xogħol infrastrutturali li għaddej fil-bypass tal-Mellieħa u fiċ-Ċirkewwa. Naslu l-imġar Għawdex u nabdu triqitna lejn ir-Rabat. Kif qegħdin taraw jekk wieħed irid imur il-Belt Victoria rid bil-fors jgħaddi mix-Xewkija għaliex it-triq prinċipali, jiġifieri dik tat-triq l-imġar hija magħluqa għaliex għaddej xogħol infrastrutturali fuqha. Kif wieħed jasal ir-Rabat isib toroq maqluwajn, inġenji kbar, blokok tal-konkrit, trabijiet, karozzi u nies jippassiġġaw qalb din il-konfużjoni. Wasalna fil-qalba tal-Belt Victoria propju fi triq ir-Repubblika vjaġġ li bejn wieħed u ieħor ħa madwar 2 sa'tejn u kwart. Is-sinjali ta' devjazzjoni fir-Rabat ma jonqsux. Għawċin li tkellmu magħna qalu li mhux biss hija diffiċli li tgħaddi bil-karozza minn dawn l-inħawi, iżda anke bil-mixi. Dan ix-xogħol jagħmel parti minn netwerk ta' trasport Trans-Ewropew it-TEN-T. Proġett li konsisti fil-bini mill-ġdid u t-titjib tat-toroq f'Malta u f'Għawdex bil-għan li jtejbu l-konnettività tal-Gżejjer Maltin.